Għall-ewwel darba ċensiment f'pajjiżna li jsir pratikament kull 10 snin sab li l-appartamenti u l-penthouses illum saru aktar komodità li fija jarxu l-Maltin u l-Awċin, tant li l-ammont tagħhom qabeż dak ta' djar tradizzjonali u l-meżonets għall-ewwel darba. Fil-fatt l-appartamenti u l-penthouses saru jgħoddu għal kważi nofs ir-residenzi f'pajjiżna e kif b'kollox jammontaw għal iżjed minn 156,000. Wara jsegu d-djar tradizzjonali li laħqu għal kważi 68,000 waqt li l-meżonets jgħoddu għal kważi 59,000. F'dan iċ-ċensiment ħareġ li kważi 88% tal-meżonets f'pajjiżna huma residenzi primarji, waqt li kważi terz tal-appartamenti u l-penthouses huma residenzi sekondarji li jintużaw bħala villeġġaturi jew huma vakanti. Dan fil-waqt li huma kważi 28% ta' djar tradizzjonali li jintużaw bħala villeġġaturi jew huma vakanti. Ħareġ ukoll li 7 lokalitajiet f'pajjiżna għandhom iżjed minn 3/4 ta' residenzi li huma appartamenti u penthouses. L-aktar lokalitajiet li għandhom dawn it-tip ta' akkomodazzjonijiet huma San Pawl il-Baħar li għandu l-akbar numru ta' residenzi f'Malta, segwit minn Taxbix u San Ġiljan. Dan fil-waqt li l-iżjed lokalitajiet fejn hemm l-aktar djar tradizzjonali huma ta' Kerċem, l-Imdina u l-Fontana. Min iżjed informazzjoni li ħarġet fiċ-ċensiment jirriżulta li residenzi madwar pajjiżna huma fil-maġġoranza assoluta tagħhom fi stat tajjeb. Kważi 3/4 ta' residenzi primarji huma klassifikati li jinsabu fi stat tajjeb, fil-waqt li ftit iżjed minn 14% tar-residenzi għandhom bżonn tiswijiet żgħar.